F'Ateni waqt li kienet jieħu sehem fis-summit dinji għal pajjiżi Arab u dawk tal-Unjoni Ewropea, il-Prim Ministru Joseph Muscat ippreżeda għall-iffirmar ta' ftehim bejn il-kumpanija tal-farmaceutika b'sidien Palestinjani u bbażata f'Malta Pharmacare Premium u l-kumpanija ewlenija Griega fl-istess qasam Genefarm. Iż-żewġ kumpaniji mistennija jikkoperaw flimkien sabiex ikunu żviluppati żewġ mediċini ġeneriċi fil-qasam tal-kura tal-kanċer bil-mira tkun li dawn il-mediċini ikunu esportati fuq bażi globali. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-waqt li feraħ li żewġ kumpaniji għal dan il-ftehim qal li dan huwa eżempju ħaj ta' kooperazzjoni mediterranja li qed tħalli l-frott lil kulħadd. Kumpanija illi bdiet ta' snin ilu, għennija tikber matul dal-4 snin u turi kemm verament Malta tipproduċi affarijiet reali b'manifattura importanti ħafna, ġifieri qed nitkellmu fuq servizzi finanzjarji, qed nitkellmu fuq id-digital economy, qed nitkellmu wkoll dwar affarijiet li jiġu prodotti li jsiru Malta, prodotti ta' ċertu teknika u inġinerija u kapaċità. U dan għalija huwa mod ta' kif il-klim kollu dwar investiment jissarraf f'xogħol imma mbagħad jissarraf f'aktar ġid tal-pajjiż. Iċ-Chairman u kap eżekuttiv ta' Pharmacare Premium Malta, Basim Kuri, taħħajr lil Prim Ministru Joseph Muscat tal-ħidma u l-għajnuna lil gvernjati lin negozji u saħaq kif Malta hija tassew pajjiż favur in-negozju. Preżenti għall-iffirmar kien hemm ukoll Nabil Shad, il-mibgħut tal-President tal-Awtorità Palestinjana Mahmoud Abbas. Intant aktar kmieni il-Prim Ministru Malti tkellem waqt is-summit tal-pajjiżi Arab u tal-Unjoni Ewropea. Dr. Muscat qal li għandhom jinħolqu aktar opportunitajiet bejn iż-żewġ reġjuni billi fost l-oħrajn ikun hemm aktar investiment fil-ġenerazzjoni żagħżugħa li jwassal għal aktar xogħol u ġid. Il-Prim Ministru saħaq li dan għandu jsir fil-kuntest ta' dinja u pajjiżi li qegħdin jalqu l-bibien lil xulxin kemm b'mod politiku kif ukoll b'mod ekonomiku sabiex jipproteġu lilhom infushom. Wara d-diskors tiegħu fis-summit f'kummenti li ta' il-Prim Ministru spjega l-interess qawwi li tattira Malta mill-investituri barranin. Qed nara interess kbir fuq pajjiżna, ikun hemm min jgħira għalina, iva jkun hemm min jipprova jitfalna l-bsatem fir-roti dal-pajjiż Malta tibqa' sejra l qudiem u jiena il-reception li kelli f'dan is-summit, il-fatt li għaw tant kumpaniji li jridu jinvestu Malta li qed jgħidulek isma' irridu niġu Malta, dan għalija huwa garanzija li fix-xhur li ġejjin u fis-snin li ġejjin pajjiżna jibqa' miexi l qudiem u ħajkollna aktar tkabbir ekonomiku dak li rridu aħna. Matul iż-żjara fil-kapitali Griega, il-Prim Ministru kellu wkoll għad tal-laqgħat bilaterali fosthom waħda mal-Prim Ministru Grieg Alexis Tsipras.